Il-Kummissjoni Ewropea approvat kemm darba poċ mill-Istat għal proġetti mis-settur privat dwar l-enerġija. il rapportat dwar dan The Malt Independent fl-artiklu State Aid for Private Power Station Project fejn elenkat tal-anqas erba' proġetti li huma approvati mill-Kummissjoni Ewropea. Fottubru li għadda wara 10 xhur investigazzjoni, il-Kummissjoni Ewropea approvat l-għajnuna statali għal Power Station Nukleari ta' Hinkley Point, għalet li din kienet skont regoli tal-Unjoni Ewropea. F'dan il-kas, il-Kummissjoni Ewropea valutat il-garanzija ta' Renju Unit li tkopri kull dejn li l-operatur kien sejfittesh li jikseb mis-swieq finanzjarji biex jiffinanzja il-kostruzzjoni. Situazzjoni simili għal garanzija temporanja ta' 360 miljon euro li għamel il-gvern Malti li l-elektrogas. Kazi oħra juru kif novembru tal-2013, il-Komissjoni Ewropea kienet autorizzat garanzija ta' 448 miljon euro. Din il-garanzija kienet fuq il-bini ta' terminal tal-LNG fil Littwania bilan li fil-pajis t is il-sigurta tal-provista tal-gas. Fil-Finlandja, l-Kommissjoni Ewropea provat għajnuna għalix sabet li l-għajnuna tal-istat kienet il setajn il-miri ambientali permezz ta' naqisa l-emissjonijiet u dipendenza fuq il-faham importat. Bħal kull situazzjoni, l-Kommissjoni Ewropea t tal tal l tal-mizura skont il-regoli tal-Unjoni Ewropea applikabli dwar l-għajnuna statali għal-ħarsin tal-ambient u l-enerġija. Laħar għajnuna statali approvata mill-Unjoni Ewropea in li l-Polonia din is sena Il-Kommissjoni sabet li l-finanzjament publiku għad-disa proġetti tal-enerġija u ma' għanijiet ta' interes komuni, konformi ta' ma' regoli tajnuna mill-Istati tal-Unjoni Ewropea. Id-differenza fil-kas ta' Malta, ija li fl-axar mill-axar, il-Gvern Malti musa' jkunet ta'ħallas xejn, għalix il-garanzija li jagħmel hija biss temporanja għal 22 xar.